Pa jizna għandu l-inqas rata fl-Unjoni Ewropea ta' persuni bil-koronavirus li metu jew li għadhom f'qada kritika bil-ventilatura. Fil-waqt li rata ta' Malta hija 1.3% l-Medja Ewropea hija 11.3% u dik dinija i ta' 7.4%. Dan ifisser li rata ta' pajjiżna i kważi bit inqas minn dik fil dinja L-aħħar tarif li kiseb dan l-istazzjon juri l wara Malta hemm l slovakja bit-2.1%, il-Latvja bit-2.4% u l-Lussemburgu u Ċipru b 29 Irrati juru li f'Malta minn kull mit persuna li kienu infettati bil coronavirus kważi persuna waħda biss til-fetħajita ju tinsaf kondizjoni li t-tissila tal ħajta bil tinsaf fuq ventilatur. Dan meta l medja Ewropea kienet ta' 11% iżjed mir-rata ta' Malta. L-ola rata ta' personi li mietu jew jinsabu fil-periklu tal-mod minħabba l-Covid-19 ġiet i-reġistrata fil-Belġju bi 17%. Franza, l-Italja u l-Ungerija ġew eżatt wara l-Belġu 16.8%, 14.5% u 14.4% rispettivament it tarif ta' għan li analizza ċifri sa' 3 sa' ta' -miju, juru koll madwar l-Unjoni Ewropea kienu bis erba pajzi oħra parti Malta li kien narrata ta' 1% ta' nis li ħarġu pozittivi għal virus minn testijiet. Fi klim sempliċi Malta u dawn il-ftit pajzi kellon persuna wahda l riżultat li, li janfettata bil-virus minn fos kull mit test B Kontrast il-Medja Ewropea kienet li minn kull mit persuna li marru għat-test instabu seba kazijiet pozittivi. F'din it-tip ta' rata l-ulla ċifri rizultaw fl iżvezja fejn minn kull mit-test feġġew zbatax il każ. Wara dan il-pajis Skandinavu ġew l-Olanda bi 15% u Franza bi 13%. is suċċess ta' pajizna fil kontroll tal-pandemija li rimarkaw għalih bosta istituzzjonijiet u għaddiet internazzjonali fostom laqda dinija tas saxħa joħroġu kol meta wieħed ikejja l-persentaġġi tal-każijiet li għadhom attivi fil waqt li l-medja Ewropea minn kull mit persuna morda bil-koronavirus għadu ma fiqux 28 persuna, f'Malta ba' għom ma fiqux 17 il persuna. Ir-rata dinija dwar dan i ta' 54% li fissell l-rata Maltija i aktar minn 3 darbit inqas minn dik fil-dinja. Meta bat imbat li n-numru ta' dawk morda bil-virus u ba' morda u jqablu mal popolazzjoni kolla tal pajis ir-rata ta' pajizna i ta' 0.02% fil li l-medja Ewropea i ta' tkun 0,8% li fisser erba darbit aktar minn pajizna. Il-medja dinija dwar dan ta' 0,03%. Idħol fuq 1commt u emmek tista tara l-programmi kolla li xandru fuq 1. permezz ta' one play.